Nowla t-sopparti ta' 39 sena min-rabat il-suspetta tawlini fl-omicidju li seħ fl-awel jum ta' sena fil Stess, jinaħt li kellu stat ta' saħħamenta li dajjef rapporti fil-medja lokali għallu li jat kien ilu jieġi segwit mil-professjonisti fl-istar Monte Carmeli sa' min ottubru tal-2016. L-erba għat-sopparti l-orti uddim il-maġistrat tal-assa Monika Vella fej wijġeb li muxħati għall akkużi miġuba kontriħ u zamma arrestat kif ma tal-ba għall liberta provizorja. F'dill istess seduta l-avukat difensuri Dr. Arthur Azzopardi, Dr. Jacob Magri u Dr. Alex Miruzzi talbu li l-prosekuzzjoni biex malajkem jistajkun jitras u l-qoddim id-dokumenti medici tal-imputat kemm mill-istar mater dej kif ukoll mill-istar Monte Carmeli. Id-difiża għamlet ukoll talba biex l-espert psikjatriku fil-faċilità korrettiva ta' kordin ikollu aċċess għad-dokumenti medici ħalli jieħu deċiżjoni jekk jinżamx fil-faċilità korrettiva jgħu jew jindbaċ fl istor Monte Carmeli. Erik Borx ta' 27 sena min rabat inqatel fl ewwel jum ta' sena għal ħabta tlita ta nofs ta' u fit fitri il-fidloqom il-rabat bżoċ tiri ta' sen terfdaru. Uġi ċertifikat mejjet fuq il-post mit tabib tal-emerġenza Jonathan Joslin. Rapporti fil-medja għal u li l-allegat argument li seħ qabel id-delit kien minħabba eli il-funeral ta' Erik Borċ se jisir nar s liġej fil-Bazilika ta' San Pawli Rabat fil-disa fil Oħt il-vitma fuq il media soċjali appellat biex ma jidbatux fi uri izda flok ta' donazzjoni lil putinu kers waqt lil-familjat iċtiq li jint li bes il